Ninsabu fir-Rabat tal-fiddil limiti tar-Rabat fejn ġejna nsegwu ħidmet il-bidwi. L-istaġun tal-bidja f'pajjiżna jintemm uffiċjalment nhar il-festa tal-Imnarja, iżda l-ġurnata tax-xogħol tal-bidwi fix-xhur tas-sajf kif tkun? Eżempju x-xogħol fuq barra, nibdew nġibu ż-żebed tal-annumali ta' Malta, nibdew nxerduh, fejn ikun hemm bżonn ikun titqalleb bis-sikka bil-muturi, jekk le jaħatu bil-muturi, tagħleh joqgħod għal ċertu żmien, ikun ippreparat għal Settembru. Settembru jibda jżera patata tax-xitwa, u jibda ħireġ jitħawwel il-pastart, il-kaboċċi, insomma dak l-affarijiet kollha. Iżda l-min jispeċjalizza fil-frott ix-xhur tas-sajf ikunu diffiċli immens. Dan minħabba li l-frott irid jiġi kkultivat meta f'pajjiżna ikun hawn nuqqas ta' ilma. Iltqajna mal-agronomista Charles Zara li wara snin ta' riċerka f'pajjiżna u f'Peruġja l-Italja illum il-ġurnata qed ikabbar dullih mingħajr żerrija fih. Il-varjetà titnissel billi inti tikrossja, il-kelma teknika, żewġ strains ta' dullih illi meta ikkrossjati flimkien ma jagħmlux żerrija. Jew proċess naturali u l-istess proċess li konna nużaw il-bdiewa kienu jużaw fl-antik jiena ma niftakarx biex inislu bal. Id-dullih jitkabbar b'mod organiku u l-prodott jiġi mmarkat u nnumerat permezz ta' tikketta. Hija dullija li għadha truħa sew għall-klima ta' pajjiżna peress li għandna temperaturi għoljin u sajf twil ħafna. U di dullija wkoll adattajnija biex tiflaħ anke għan-nixfa li għandna fil-klima tal-Mediterran. Ix-xahar ta' Lulju ifisser ix-xahar li fih isir id-dris tal-qamħ. Iltqajna ma' John Brinkat li jispeċjalizza fit-tkabbir tal-qamħ u l-kultivar ta' dwieli. Il-dwieli jirrikjedu ħafna ħin magħhom, ħafna xogħol impenn. U titqpa' magħhom tkun kapaċi anke titrejsja xi mart li jista' jkun fihom. Ħalli mill-ewwel tittratta u tieħu ħsieb. Wara ħafna xogħol u attenzjoni l-għeneb jibda jinqata' għall-bidu ta' Settembru sabiex jibda jingħasar f'inbit.